Bdiet uffiċjalment il-kostruzzjoni tal-impjant il-ġdid għall-proċessar tal-iskart organiku fejn diġà għaddejjin xogħlijiet ta' skafar u l-bini ta' ħajt tul il-perimetru tas-sit fil-Matab. Dawn ix-xogħlijiet qed isiru fil-waqt li għaddej ukoll xogħol fuq id-disinn dettaljat tal-proċess u tal-inġenerija tal-impjant. B'dan u pass kruċjali f'wieħed mill-akbar investimenti fis-settur tal-immaniġġjar tal-iskart li qatt saru f'pajjiżna. Dettalji dwar dan l-iżvilupp ingħataw waqt żjara li għamlu fuq lan tax-xogħol il-Ministru responsabbli mill-Enerġija u l-Ambjent Mirjam Dalli, il-Ministru responsabbli mill-Fondi Ewropej Kate Azzoparditanti u l-Kap Eżekuttiv tal-Wayserv Richard Bilocca. Ġie spjegat li din il-faċilità ġdida se tirdoppja l-kapaċità annwali tal-ipproċessar tal-iskart organiku minn madwar 36,000 tunnellata għal aktar minn 74,000 tunnellata. Dan se jwassal biex is-separazzjoni tal-iskart kompli tiżdied u tippermetti li volum ferm akbar jiġu ikkonvertiti f'enerġija rinnovabbli u kompost ta' kwalità għolja. Fil-fatt, il-produzzjoni tal-elettriku minn sorsi alternattivi se titlaq għal 20 gigawatt hour fis-sena minn 8.5 gigawatt hour. Huwa ta' sodisfazzjon li 3 xhur biss wara li ġie firmat il-ftehim dwar l-Organic Processing Plant ix-xogħol issa diġà beda biex ikonna dan l-impjant li ser ikun qed iwassal għall-ipproċessar tal-iskart organiku fiktar peress li hemm iktar ukoll domanda għalih ser jgħinna biex ikollna iktar rinnovabbli, ser jgħinna wkoll fejn tidħol l-ekonomija ċirkolari. Dan il-proġett qed isir b'investiment totali ta' 75 miljun euro. 45 miljun euro minnhom mill-Fond ta' Koeżjoni tal-Unjoni Ewropea. Proġett importanti ħafna mill-Wayserv sabiex jieħu lil pajjiżna eqreb lejn dik li nsejħula ekonomija ċirkolari. Hawnhekk qed naraw li l-iskart huwa riżorsa prezzjuża li tista' tiġi ġġenerata, tista' tiġi mibdula f'enerġija nadifa kif ukoll kompost. Dan il-proġett huwa kofinanzjat minn fondi Ewropej xejn inqas minn 45 miljun euro u qed naraw kif il-fondi Ewropej jistgħu jintużaw għal bżonnijiet u l-ħtiġijiet tal-pajjiż. L-impjant il-ġdid għall-proċessar tal-iskart organiku mistenni jitlesta fi żmien sentejn u proġett kruċjali fl-implementazzjoni tal-istrateġija EcoHive.